L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Fitch tippubblika l-opinjoni tagħha dwar pajjiżna. Tispikka d-dikjarazzjoni ta' din l-Aġenzija Internazzjonali li gvern ġdid wara l-elezzjoni ġenerali li ġejja jagħti lil Malta pjan kredibbli biex tissoda l-finanzi pubbliċi. L-istess aġenzija titkellem dwar il-qagħda politika ta' pajjiżna u tgħid li hemm riskju li l-gvern ma jgħaddix il-baġġet tas-sena d-dieħla minħabba dik li sejjaħ bħala maġġoranza fraġili li għandu fil-Parlament. Fitch tgħid li jekk tissejjaħ elezzjoni bikrija ikbar tkun il-probabilità li ma jitlaħqux il-miri finanzjarji u li jekk id-deficit jaqbeż 3% jkun hemm impatt negattiv fuq ir-rating ta' pajjiżna. L-istess aġenzija qalet li d-dejn huwa l-iktar element ta' djufija għal pajjiżna. Fi stqarrija l-Partit Laburista jirrimarka kif l-Aġenzija Fitch għamlet dikjarazzjoni ċara li jkun min ikun fil-gvern wara l-elezzjoni ġenerali li ġejja huma jifhmu li Malta se jkollha pjan kredibbli biex tissoda l-finanzi pubbliċi. Din l-istqarrija saħaq il-Partit Laburista tifqal bużżieqa responsabbli ta' Gonzi PN illi jipprova jitfa' dubji dwar gvern ġdid. L-aħħar wieħed li tkellem dan il-mod irresponsabbli kien id-delegat speċjali ta' Gonzi PN Simon Busuttil illi qal li pajjiżna jista' jkollu jirrikorri għal bailout. Il-Partit Laburista saħaq li Busuttil għandu jirrealizza illi dikjarazzjonijiet bħal dawn minn barra li huma mfondati ma jagħmlux ġid lil pajjiżna. Il-Partit Laburista jinnota b'sodisfazzjon illi l-Aġenzija ta' Kreditu Fitch ma ħaditx bis-serjetà lil Simon Busuttil.